ikomplu jippersistu il-problemi fid-Dipartiment tad-Dentistrija. Dan wara li strajk fl-istess dipartiment fl-Isptar Mater Dei li ilu għaddej diversi xhur qed iwassal sabiex bosta appuntamenti qed ikunu posposti bi kważi sena. Ġenitur ta' tifel b'diżabilità aktar kmieni dan ix-xahar suppost kellu l-appuntament tat-tifel fid-Dipartiment tad-Dental fl-Isptar Mater Dei. Però wara li rċieva telefonata dan l-appuntament ġie mħassar filwaqt li rċevu appuntament ieħor għal frar tas-sena d-dieħla. Huwa stqarmana li dawn huma affarijiet vera tal-mistħija filwaqt li lanqas biss rid jemmen li dan l-appuntament ġie pospost għal madwar 11-il xahar ieħor. Sostna li wieħed mal-ewwel jinnota l-kriżi kbira li jinsab għaddej minnha bħalissa dan id-Dipartiment tad-Dentistrija. Dawn l-istqarrijiet ikompli jiżdiedu ma' diversi ilmenti li saru ma' dan l-istazzjon f'dawn l-aħħar ġimgħat, fejn kienu bosta dak li stqarrew magħna li dawn il-problemi li jinsab għaddej minnhom dan id-dipartiment qed ikunu ta' detriment għas-saħħa tat-tfal stess. Persuna partikolari stqarret magħna li meta marret l-isptar minħabba li t-tifla tagħha kellha bżonn filling din ma ġietx moqdija minħabba li ma kienx każ urġenti. Dan apparti li kkanċellawla diversi appuntamenti wara li suppost it-tifla tagħha kellha bżonn għadd ta' follow-ups minħabba li saret ilha brace. Min-naħa tal-Customer Care għalula li mhux qed jaċċettaw complaints fuq id-Dipartiment tad-Dental. Minħabba dan l-istrajk qed ikunu ħafna dawk il-persuni li qed ikollhom jirrikorru għal dentisti privati. Konsegwenzi ta' dan qed jispiċċaw jidħlu fi spejjeż żejda sabiex ikunu jistgħu jkomplu trattament li bdew fl-Isptar Mater Dei.